Sorsi mill-qalba tal-Partit Laburista żvelaw ma' Net News il-messaġġ dirett ta' Joseph Muscat fil-konfront ta' Roberta Bela huwa wieħed ċar. Muscat qed jinsisti illi jekk Bela jipprova jarmih u lest li jmur quddiem l-istrutturi tal-Partit Laburista u jitlob vot ta' fiduċja sabiex ikun inkluż fil-lista ta' kandidati għall-elezzjoni ta' Ġunju tas-sena d-dieħla għall-Parlament Ewropew. Jidher ċar li l-konfront bejn Roberta Bela u Joseph Muscat qed isir dejjem aktar fil-miftuħ, inkluż fuq il-mezzi soċjali, bil-fażjonijiet rispettivi jattakkaw lil xulxin u dimlajta dejjem tikber relazzjoni konkreta fil-ġlida lil korruzzjoni u biex il-pulizija jitħallew jaħdmu bis-serjetà u biex il-ġustizzja titħalla libera u ħilsa f'ħidmieta. Roberta Bela jaf li mhux biss qed jitlef aktar mill-kredibilità tiegħu imma anke l-appoġġ fost dawk li jsostnuh u r-riżultati fl-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika jikkonfermaw dan kollu. Tant li l-partit ta' Roberta Bela qiegħed ikompli jnaqqas. Fl-isfond ta' dan kollu spikkaw id-dikjarazzjonijiet qawwija li jagħmel Joseph Muscat aktar kmieni din il-ġimgħa meta quddiem il-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi infex fattak dirett fuq it-tmexxija ta' Roberta Bela u għamela ċara li kontrarjament għal dak li qed jiġri llum, Gvern Laburista mmexxi minnu kien jaħdem bħala tim. Joseph Muscat għamel din id-dikjarazzjoni diretta mhux b'kombinazzjoni iżda għaliex jaf tajjeb li Roberta Bela qiegħed imexxi tim dajjef li hu nieqes minn elementi ta' kwalità kemm fil-gabinett u anke fil-grupp parlamentari Laburista. U b'Roberta Bela għadu sejjer lura kuljum fir-rigward tal-popolarità fil-waqt li ta' Joseph Muscat qed jirrikorru għall-midja soċjali sabiex juru show of force għal-lider tagħhom.